al-kaġun firħanin bija għadċebanin il-qattifa b'saħħa tal-jun kollha għatfu kif kellu jkun riżultat kollha sodi bħal-grat mar samxet mal-mar birgu ma sabx effett xi mal-bar bis-suċċessi kif far ix-xild rebaħ reżaq mal-lik taħt il-coach anzjan il-busnik dan l-onur jiservi għal-futur għaxem taħħa u l-futur u ġo l-isla kem sar diskors li mussen ħalsu jkollhom rimors xewixin daru r-riġ għittibi dal-qattifa servu l-irjus bil-piranna mimli bil-flus tifraħek open check